jiena kilt fis-sitta u mbagħad erġajt kilt fil-11, għandi ħin twil li għadni ma kilx. Il-ġimgħa l-oħra jew ta' qabel permettu li ftit kont da fl-uffiċċju tiegħi u smajt il-Karl għaddej ma' Dr. Portelli titkellmu dwar l-intermediate fasting, u ġvera. Kienet interessanti ħafna. Dr. Frank? Dr. Frank Portelli. Favorija, Dr. Frank? Ija favorija, iva. U mbagħad Favorija nawej. Għal ukoll li wieħed irid Ġoq attent għal minnu fuq xi mediċina ma jistax. Serju milli ngħidu bar il-mediku. Ma taħsibx li jekk tagħmel training fil-għaxija ħadd istimula lilek innifsek u ħadd tkun ħadbati biex torqod pereżempju. Ħafna nies iwa sakemm ma drawix. vera? Mejva. Away. Mela. Pereżempju qed ngħidu jien naf xi logħba Champions League dik tibda fid-9 neqsin kwart. Issa plejer tal-futbol ilu ħajtu kollha jilgħab dejjem tard bil-lejl. Ma jibqax dejjem isofri ejja nsejħulek biex jorqod bħabba l-adrenalina daqskemm ikun fil-bidu. Issa kienet xi final u baqgħu jiċċelebraw u jolew. Torjoħ. Kim inti jekk mortu għamilt satejn tiġri l-adrenalina tkun telqitlek mbagħad u ġejt lura iktar kalm u iktar les biex torqod. Mhux kulħadd l-istess. Ejjej dawn l-affarijiet tant kemm huma individwali. Ara għandek min kif qed jgħid Mark illi jgħidlek pereżempju żvugajt striħajt u wara kont kalm u allura iktar bida ġej in-nas. Imma jgħidlek nibqa' qisni ppampjat qisha ta' tibda l-ġurnata ma nistax norqod. Allura aħna rridu nsibu dik ir-rutina personali li ħatejna norqdu. Ħanżid xi ħaġa ġvera importanti. Mela, fejn jidħol imbagħad għax intom semmejtu supplementi, again, parir mediku dejjem nieħduh minn tabib pharmacist, però apparti li vera jgħinuna affarijiet bħal ħut, salamun pereżempju li jkunu rich f'dak li jgħidulhom essential fatty acids, tajjeb, minna speċjalment ma jieħux biżejjed ħut jew ma jogħġbux il-ħut, irid jimmira illi jieħu madwar 1000 mg ta' EPA u DHA jgħidulu. Ġifieri dak li jkun jista' jieħu nota tagħhom u jista' jċekkja daqsxejn anke mal-pharmacist jieħ xparir. Da jsibu li jgħinu anke. Żejt tal-ħut hawnhekk. Però mhux kollha għandhom ammonti suffiċenti. Da qed nitkellem jien fuq nies li forsi jbatu biex jorqdu. Affettwati naqra minn issues psikoloġiċi kif semmejna li jinkwitaw depressjoni eċċetera. Jiġifieri dik anke